L-Ħadd 17 ta' Settembru, il-25 ħadd ta' żmien ta' matul is-sena. Nilqakom għall-Qudiesa tal-Ħadd immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Knisja Żgħira ta' San Bastjan f'Ħal-Qormi. Jikkonċelebra l-Arċipriet tal-Parroċċa ta' San Bastjan Dun Ewkarist Żammit. Infakru li tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-Ħadd minn fuq. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Qegħdin fil-Knisja iż-Żgħira, ħna l-qrima hekk ngħidula, l-Knisja Żgħira id-dedikata lil San Sebastian Martri. Il-qrima bnew l-istatwa ta' San Bastjan fil-pjazza u mbagħad din il-Knisja wara il-pesta tal-1813. Ma' żmien din il-Knisja saret viċi parroċċa u mbagħad parroċċa ta' San Sebastian Ħal-Qormi. F'dan iż-żmien ta' pandemija nitolbu ħafna l-interċessjoni ta' San Sebastian Martri li flimkien Santu Rokku mal-Verġni Marija huma il-qaddisin li l-poplu tagħna minn dejjem kien jitlobhom f'mumenti ta' pandemija bħal pesta, il-kolera, illum għandna l-COVID-19 li għadu magħna. Fil-bidu ta' din qudiesa jew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha, ta' ħajjitna kollha. Int salvazzjoni ta' min jittama fik mulej ħniena. Int tama ta' min imut fidejk Kristu ħniena. Int għena tal-qaddisin kollha mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inġbart id-digriti kollha tal-liġi mqazza fil-kmandament tal-imħabba tiegħek u tal-proxmu. Għamel li aħna nħarsu l-preċetti tiegħek biex jistoqilna naslu fil-ħajja ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Erf. In-nies il-ħżiena qalu nonżbulu lil ġust għaliex hu taxkiel għalina fi triqatna u kontra l-emejjel tagħna. Iċanfarna għax niksru l-liġi, jixlina x'immorru kontra t-tagħlim li ħadna. Ħanaraw x'veru kliemu, naraw fl-aħħar sa jsir minnu. Jekk il-ġust u iben Alla jaqbes għalli ħalla u jeħilsu minit l-dewwa tiegħu. Inġarbuh bit-tajjir u l-moħqrija biex naraw xi tjubija għandu u nkejlu sa fejn jasal sabru. Naqtawilu għal-mewt b'mistħija għax kif jgħidu għandu min iħarsu. Il-kelma tal-mulej.
irroddu ħaj lill-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien il-mulej u dak li jżommni, flimkien il-mulej u dak li jżommni. Bismek, o Alla salvani, għamilli ħaq bil-qawwa tiegħek. Isma, o Alla talba tiegħi, għati widen għal-kliem fommi, flimkien il-mulej u dak li jżommni. Għax nies kburin għamu kontrija, nies kefrin jonżbu li ħajti, ma jżommux l-Alla quddiem għajnejhom, flimkien il-mulej u dak li jżommni. Ara, Alla l-għajnuna tiegħi, il-mulej u dak li jżommni, min qalbi noffrilek is-sagrifiċċju, ir-rotħaj lill-ismek għaxu tajjeb, flimkien il-mulej u dak li jżommni. It-tieni qari. Qari mill-Littra ta' San Ġagbu Apostlu. Eżis, fejn hemm lejra u l-ġlied, hemm issib it-taqlib u kull xorta ta' ħażen. L-erf li ġej mis-sema qabel kollox u erf safi, imbagħad u erf li jfittex is-sliem, it-tjubija u l-ħlewwa. Huwa kollu ħniena u frott tajjeb, bla ma jħares lejn luċuħ u bla qerq. Dawk li jfittxu l-sliem jiżiraw fis-sliem u jkollhom il-frott tal-ġustizzja. Mnejn hu ġej il-ġlied u t-tilwin bejnietkom? Jaqgħu mhux minn dan, mill-passjonijiet li hemm jitqabdu f'ġisimkom? Tixtiequ u ma ssibu xejn, imbagħad toqtlu u tajru, bla ma tistgħu tieħdu xejn, imbagħad tiġġieldu u titqabdu. M'għandkom xejn għax ma titolbux. Titolbu u ma tiksbux, għax titolbu ħażin. Titolbu ħajkolkom xi tberbu fix-xalar. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħaj lill-Alla. Alla sejħilkom permezz tal-Evanġelju tagħna biex ikollkom sehem fil-glorja ta' Ġesu Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu u d-dixxipli tiegħu għaddew minn nofs il-Galilija u ma ried li ħadd ikun jaf għax beda jgħallem lid-dixxipli tiegħu u jgħidilhom bin il-bniedem ser jingħata f'idejn il-bnedmin u joqtluh. Meta jkun maqtul wara 3 ijiem iqum il-mewt. Iżda huma ma femux dan il-kliem u beżżaw jistaqsuh. Waslu Kafarnawm u meta kienu id-dar staqsihom x'kontu qegħdin titħattu bejnietkom fit-triq. Iżda huma baqgħu siekta għax fit-triq kienu qagħdu jitħattu bejniethom fuq min kien l-akbar. Imbagħad qatt bil-qiegħda sejjaħ li 12 u qalilhom: jekk xi ħadd irid ikun l-ewwel wieħed, għandu joqgħod wara kulħadd u jkun għaddej ta' kulħadd. U ressaq lejh tfajjel xkejken qiegħdu f'nofshom ħadnu bejn dirgħajh u qalilhom: kull min jilqa' wieħed minn dawn iċ-xkejknin minħabba f'ismi ikun jilqa' lili, u min jilqa' lili ikun jilqa' mhux lili imma lil dak li batni. Il-kelma tal-mulej. Għattini l-arba Ġesu ikellem lid-dixxipli tiegħu dwar il-persekuzzjoni li kellu jgħaddi minnha u juża kliem
li ħawadhom lid-dixxipli bin il-bniedem se jingħata f'idejn il-bnedmin u joqtluh. U meta jkun maqtul wara 3 ijiem iqum mill-mewt. Din ħaġa itħassibhom ma fehmux dan il-kliem. Għaliex profeta li kienet jgħaddi mill-Ludija l-Galilija jgħallem, ifejja, ikeċċi xjaten, jitkellem dwar il-maħfra, dwar it-tjubija, l-ħlewwa u l-ħniena, kellu jingħata f'idejn il-bnedmin u joqtluh. U xi tfisser li wara 3 ijiem iqum mill-mewt? Ma femuhx dan il-kliem u beżgħu jistaqsuh. Injaf kemm il-darba anke aħna nibżgħu nitkellmu ma' Alla fuq xi ħaġa li qiegħda tħawwadna. Għax aħna ejjew nammettu nkunu nixtiequ ħajja komda mingħajr inkwiet, mingħajr taħbit, mingħajr dbatija. Ġesu donnu ma jridniex nistħu u niddejqu minn dak kollu li jabbina fil-ħajja. Anzi, u stess li d-dixxipli tiegħu jafżhom għal darba darbtejn 3 din il-silta għandna t-tieni darba li jinsisti magħhom fuq ir-realtà kiefra ta' min ma japprezzax dak li qiegħed jgħid li mgħallem imma jixtieq propju ineħħih. U għalhekk fl-ewwel qari li smajna mill-ktieb tal-Erf għandna propju din is-silta tan-nies kattivi li ma jistgħux jissapportu jaraw it-tajjeb u b'reazzjoni tar-rabja li tiġi fil-qalb tagħhom jgħidu ejjew inġarbuh lit-tajjeb billi ninsulentawh u nweġġgħuh u hekk naraw fejn jitjubitu u kemm jiflaħ isofri. Il-kelma ta' Alla hija esperta fl-umanità. Biżżejjed inħarsu madwarna biex nirrealizzaw li l-kelma mill-ktieb tal-Erf ismu miegħu hija veru kelma ta' erf. Għaliex sfortunatament fid-dinja niltaqgħu ma' nies li m'għandhomx kwiet. Donhom il-qalb tagħhom tistrieħ biss meta jagħmlu l-ħsara. Imma veru qegħdin fil-paċi daw ma naħsibx jien. U għalhekk fit-tieni qari insibu dik il-kelma ta' San Ġagbu fejn hemm il-lejra u l-ambizzjoni, hemm issib it-taqlib u kull xorta ta' ħażen. Imma l-erf, it-tieni darba li qed nisimgħu l-kelma erf fil-qari tal-lum, l-erf li ġej minn fuq qabel kollox huwa erf safi. Erf li jfittex is-sliem, it-tjubija, l-irġulija, bla ma jħares lejn l-uċuħ u bla erq. Għal dawk li jfittxu jnislu is-sliem, il-frott tal-ġustizzja u miżruh fis-sliem. Aħna qegħdin nagħmlu hekk li qed jgħid l-Apostlu Ġagbu, jew il-qalb tagħna hija tant imtaqla bir-reba, bil-passjonijiet tad-dinja, forsi blejra għal xi ħadd u bil-kattiverja. Kultant biżżejjed issegwi s-social media biex tirrealizza kemm nafu nkunu kattivi ma' xulxin. Kemm nafu nkunu ħarxa ma' xulxin. Sa Ġesu jaf li se jgħaddi minna dil-ħaġa, ngħaddu minna aħna, jgħaddi minna hu, għadda minna hu. Imma d-dixxipli jibżgħu jistaqsuh. Aħna ħafna drabi nibżgħu mill-kelma kriżi. Il-kriżi hija dik li tgħaddik mill-arbiel li b'xi mod il-kumditajiet tiegħek fiha jisparixxu. Nistgħu ngħidu li l-pandemija bħalma jħobb jinsisti l-Papa Franġisku hija waħda minn dawn il-kriżijiet. Issa ġibniha bidejna, ma ġibniex bidejna, ma nafux, imma tolqotna.
U kif jgħid il-Papa mhux se tħallina l-istess, jew se noħorġu minna għar milli konna jew aħjar. Il-qalb tagħna fejn qiegħda? Tallimna napprezzaw x'inhu l-iżjed għażiż għalina. Kemm hemm nies li xtaqna ngħidulhom kelma ta' mħabba tħaddina u ma stajniex, qed napprezzaw kemm huma eżiż dawn il-mumenti biex meta mbagħad inkunu nistgħu ingawduhom, propju ingawduhom tassew, mhux fuq il-karta, imma fir-realtà. Ġesu jinsisti li min irid ikun il-lider irid ikun il-qaddej. Fi żmienu din kienet xi ħaġa stramba, forsi manke llum. X'aħna meta nħarsu li l-lider naħsbuh xi ħadd li joqgħod fuq skrivanija wara skrivanija jew inkella fuq poltruna jikkomanda u il-qaddej huwa dak li bħalma Ġesu fl-aħħar ċena jinżel u jaħsel riġlejn. Tgħidli kif? Biżżejjed tkun available għal dak li jkun. Ma jiena din ħaġa nara fil-ħajja tal-familja. Il-missier u l-om. Għaw xi ħadd għaddejja ikbar minnhom. Għaw xi ħadd li jaf jieħu paċenzja iżjed mill-missier u mill-om. Li għalu li jidhom jagħmlu kollox, jissapportu kollox, jinsew kollox. Ma speċjali xi kelma naqri ibsa, l-om tinsija mal-ewwel, il-missier irid naqri iżjed ċans. Imma meta nġu għassiju no, tgħid dak ibni, dik binti, mhux hekk jgħidu. Veri, aħna meta nisimgħu l-kelma ta' Ġesu m'hemmx għalfejn naħsbu fil-qaddisin San Ġorġ, San Bastjan, hawnhekk ħall-qormi, postijiet oħra għandna l-qaddisin l-eroj kbar tagħna. Ejjew inħarsu dak li l-Papa jsejjaħ il-qdusija tal-ġirien tagħna biex ma ngħidux ukoll tan-nanniet tagħna, tal-qraba tagħna. Li taw ħajjithom. Aħna llum nirringrazzjaw il-Alla ta' dawn il-qaddisin mhux m'għandhomx diadema, mhux se nagħmlu statwi tagħhom, imma quddiem Alla għandhom il-glorja ta' min f'ħajtu l-erf tiegħu kien ta' ħlewwa, ta' ġustizzja, ta' sabar, ta' rażan, ta' qadi. U forsi Ġesu u jaqbad dan it-tifel ċkejken u jgħid kull min jilqa' wieħed minn dawn iċkejknin minħabba f'ismi jkun jilqa' lili. Qed jgħidilna tkasbrux min taħsbu li hu żgħir ċkejken mhux bl-isfleta fis-soċjetà. Għax min jilqa' lil persuna li forsi fajn in-nies hija ċkejkna ikun qed jilqa' lil Ġesu. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kullu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum u mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'fomm il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew irresqu t-talb tagħna quddiem il-mulej bl-interċessjoni ta' San Sebastjan dan iż-żmien ta' pandemija. U fuq kollox nitolbu l-mulej jagħtina l-erf li ġej mis-sema. Nitolbu għal Papa Franġisku
biex jagħmlu kontinwament il-messaġġier tal-ħnina ta' Alla għad-dinja kollha. Nitolbu għar-rajja tal-Knisja biex aħna nifhmu li fost il-poplu qalb il-poplu aħna għaddejja. Nitolbu għal min hu mfixkel minħabba rabja jew lejra biex il-mulej jgħinu jersaq lejn il-qalb ta' Ġesu biex ifittex tisfija, faraġġ u paċi tas-sew. Nitolbu għal min minħabba l-mart, id-batija, is-soba, tfixkel fil-fidi tiegħu. Bħalma ġralhom id-dixxipli u l-apostli. Biex id-batija fil-ħajja ma tkunx għalina ta' tfixkil, imma tressaqna lejn il-mulej Ġesu imsallab u rxuxtat. Nitolbu għal kull min qiegħed jgħin il-morda kollha tagħna, fid-djar, fl-isptarijiet, fir-residenzi kollha. Illum nixtieq nitlob ukoll għal ħutna li qegħdin fil-faċilitajiet korrettivi jew il-ħabs kif insejħulu xorta waħda biex qatt ma jaħsbu li nsejnihom u jkollhom ukoll min jgħinhom u jirrispetta d-dinjità tagħhom. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna b'mod speċjali għal ħutna li ħallewna f'dawn l-aħħar sigħat, f'dawn l-aħħar ġranet, f'dawn l-aħħar ġimgħat. Għatihom int u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom, jistrieħu fis-sliem. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħina tiegħek mulej ilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek biex bihom niksbu f'dawn is-sagramenti tas-sema dak li nistqarru b'fidi minn qalbna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Fik aħna ngħixu u nitħarku. Fik aħna. U ta' kuljum inħossu fuqna it-tjiba tiegħek. U sa minn issa, waqt li għadna f'dan il-ġisem, inti tajtna ir-ran tal-ħajja ta' dejjem. Għaliex aħna għandna l-ewwel frott tal-Ispiritu
li bih qajjimt lil Ġesu mill-imwiet u bih nittamaw li nibqgħu ingawdu għal dejjem il-ġid li ksibna bil-misteru tal-għajt. Għalhekk inrodulek ħajr u flimkien mal-anġli nxandru l-kobor tiegħek waqt li bla qiegħda intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati, ħal-ħobs, rat il-ħajr qasam, tali d-disċipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi, reġa' rat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek, imxerda mad-dinja kollha. Wetaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Sebastjan Martri u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla. Ġesu, għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna.
biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek: inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni minn ħtiti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħi d-nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infeja. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Mulej int titmana b'dan is-sagrament imqaddis. Fit-tjiba tiegħek agħtina dejjem il-għajnuna biex bis-saħħa ta' dawn il-misteri u mill-imġiba tajba tagħna niksbu l-frott tal-fidwa li tajtna bi Kristu Sidna. L-Arċipriet kien talabni nagħmel talba lil San Sebastjan fi żmien il-pandemija u nixtieq li nitolbuha flimkien. Sebastjan Marti ta' Kristu, protettur fil-mart qalil, idħol b'talbek quddiem Alla biex ninħelsu mit-tiġrif. Fejja bħarstek kollha ħlewwa id-dmuħ tagħna l-mifnijin. Farraġ dew il-qalb maqsuma uri l-ken lill-imsejknin. Int xrobt bożza d-dem ta' Kristu, int qarbint bil-ħobs qaddis, għallem lilna nħadnu f'qalbna il-misteru tas-salib. Lejk induru fil-hemm tagħna, fik insibu l-oħla ken, itlob magħna u għalina biex ninħelsu minn kull hemm. Amen. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem il-qudiesa tal-lum il-Knisja l-qadima ta' San Bastjan fal-Qormi, magħrufa bħala l-Knisja Żgħira. Din il-Knisja mbniet bejn l-1880 u l-1890 u ma' ġenba hemm statwa tal-ġebel ta' San Bastjan li kienet saret fl-1815 biex il-qaddis jeħles lil Maltin mill-epidemija tal-pesta li kienet laqtet il-Gżejjer Maltin fil-bidu tas-seklu 19. Din servit bħala knisja parrokjali bejn l-1935 u l-1980 sakemm imbagħad inbniet knisja ikbar fil-viċin iddedikata lill-istess qaddis. Din il-knisja li xandarna minnha llum u se nxandru wkoll il-quddiesa ta' nhar il-Ħadd li ġej ġiet formalment ikkonsagrata fl-2019 mill-Arċisqof Charles Scicluna u tintuża għall-adorazzjoni tas-sagrament. Qabel intemmu din ix-xandira nfakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.